Kien biss b'ħafna tlaqliq u bi kliem vag li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said wieġeb wara li kien mistoqsi meta l-Partit Nazzjonalista biħsibu jippubblika kemm nefaq fl-elezzjoni ġenerali kif kien wiegħed. Sallum għajna berrija, x'infaqtu? Le, se nkunu qegħdin nippubblikaw dak li nfaqna. Imma meta? Mela. Tinsiex Sergio illi aħna Il-konferenza ġenerali il-kap tal-Partit se jkun qiegħed il-kap tal-Partit fil-waqqaf kummissjoni apposta. Chris Said kien qed jitkellem waqt programm fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista. Spjega li dik li qed tissejjaħ Kummissjoni Finanzi se tkun qed tanalizza s-sitwazzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista u tagħmel rakkomandazzjonijiet. Iżda il-Kummissjoni mhux se tkun qed tippubblika xogħolha. Le, r-rapport mhux se jiġi ppubblikat, ir-rakkomandazzjoni se nkunu qegħdin natwawhom. Kien il-Partit Nazzjonalista stess li appella diversi drabi għal trasparenza kemm fit-tmexxija tal-partiti politiċi kif ukoll tal-pajjiż.